Inselmilkom nilqawkom għal podcast ieħor tas-Satar temi kbar għażżar. Illum se nkunu qed niddiskutu tema ġdida, it-tema tas-saħħa, kemm importanti s-saħħa għaliex forsi x'nistgħu nagħmlu biex aħna dejjem ikunu f'saħħitna. U miegħi ovvjament jakkumpanjawni għandi dawn l-erba' tfajliet ħelwin tas-7 sena u xek li ġejjin mill-iskola ta' Immaculate Conception f'Ħal Tarxien. Jien jisimni Emma Taylor. Jien jisimni Nina Habe. Jien jisimni Kelly. Jien jisimni Cadence Bonello, mur l-iskola tal-Immaculate Conception. Mur l-iskola tal-Immaculate Conception Secondary School. Mur l-iskola Immaculate Conception Ħal Tarxien. U s-suġġett favorit tiegħi huwa l-Maths u l-Malti. Is-suġġett favoriti tiegħi huwa Science u l-Maths, l-istorja, r-reliġjon u l-Malti. Is-suġġett favoriti tiegħi huwa drama. Il-passatempi tiegħi huma l-sfin u l-pjanu. Il-ħobb ħafna mpinġi. Il-hobbies tiegħi huma s-sfin, id-drama u l-kant. Inħobb ħafna mpinġi u nisfen mingħajr is-sfin għalija il-ħajti tkun vojta. U ġejt hawnhekk biex nitgħallem iktar fuq is-saħħa u x'nistgħu nagħmlu biex nipproteġu ġisimna. Ġejt hawnhekk biex ngħid l-affarijiet li naf fuq is-saħħa u nitgħallem jien ukoll. Ġejt biex nitkellem fuq is-saħħa wkoll u biex nitgħallem iktar dwar is-saħħa wkoll. Jien ġejt hawnhekk mhux biex naqsam x'naf jien dwar is-saħħa, imma biex ukoll nitgħallem iktar punti u jkolli saħħti iktar b'saħħitha. Kif intom orrajt jew? Alright. Jiena smajt li intom tfal kwieti ħafna. Mux vera. Min barra kellix għallu li t-parla. ħanaraw illu, ħanaraw. Izmin jatina pariri jgħidu. Mela, is-saħħa xi tfisser għalikom li tkun b'saħħtek? Għajdu li. Fuq saqajk, tista' tagħmel affarijiet normali ta' kuljum. Mhux tkun tista' tagħmel affarijiet sportivi. Affarijiet normali. Okay. U wkoll tkun mentalment b'saħħtek. Mentalment. Li tkun tista' tikkonċentra u hekk. Yes, proset, x'iktar. Li tagħmel sports u kollok naq enerġija. L-enerġija, yes. U li tkun tikol affarijiet tajbin u affarijiet binqas sokkor. All right, sokkor biss. Nara bilanċ, mux sokkar għalka xaħam u hekk kollox xej jaf ikun ta' detriment għalina. Għalix, per eżempju, niżemmu ħafna l-saħħa hija importanti għalina. Xi tfisser inti li tkun b'saħħtek, ġifieri kif taffettwak li inti ma tkunx b'saħħtek? Ma tkunx tista' tagħmel affarijiet li nies oħra jagħmlu, pereżempju ma tkunx tista' pereżempju tagħmel sport li tieħu pjaċir tagħmel ma tkunx tistax. Isek ġismek tidrab jieħu kontroll u jekk ma tkunx b'saħħtek ma tkunx tista' tikkontrolla ġismek sura ta' nies. Eżattament, eżatt. Ġieli kontu eżempju ma tifilħux? Xie tħossu tkun ma tifilħux hekk? Parti ovvjament is-sintomi eżatt. Ma jkollix enerġija, ma jkolli abtit nagħmel xejn. Ma jkollix abtit niekol għal xi raġun. Astikol, eżatt. Ġildu miegħi biex niekol meta ma niflax. U s-soltu? Soltu ma nġildux miegħek biex tikol. Soltu niekol normali. Tikol normali, alright. Żgur, ma kif tħossukom anka intom meta tkunu ma tifilħux, x'idejjaqkom l-iktar apparti li tkun ovvjament tajjenin u marda jkollkom. Nista' mmur pereżempju sfin u ma nkunx nista' nintaqa' mal-ħbieb u li titlef affarijiet li s-soltu tagħmel fil-ħajja ta' kuljum, u żgur li tħu gost tagħmel. X'iktar? Jien nitlef l-iskola għax ma narax il-sħabi. Right. Ejja, għalmin. Tajjeb, qed nieħu gost ismek. Anka jien l-iskola toġobni, ma nkunx jien nitlifa. Sa l-oħra kont ma niflax, kont il-bist l-uniformi tħadġu l-korota mal-mama, għattila ma niflax. Kienu ilhom jgħidu li tista' ma tmux, għattilhom
Ma murxu. Imma fajt tisforza Eħe, vera xtaqt immur. Illahu. Tajjeb, għandkom skola, għedina qalbkom iskom l-skola. Tajjeb. Tidu ħafna pjaċir, tajjeb, tamlu bieċa xogħol tajba mela. Għalika, skont l-opinjoni ta'kom, x'għandkom tagħmlu biex nkunu f'saħħitna? Nixorbu l-ilma kull-jum. Nixorbu l-ilma tafu kemm għandna bżonn nixorbu. 2 litri. 2 litri kull-jum. Ma npejpux u ma nużawx nħidu l-vejp għal dawk jagħmlu sara l-ġisimna. Tipipu vape, iva, speċjalment fil-pulmun, eżattament. Semmejt l-ilma, per eżempju, nixorbu ħafna ilma, tixorbu intom 2 litri kull-jum? Vera, jnexxilkom? Kif jnexxilkom tixorbu daqs? Isfin, għandek raġun. Nixrob tipo litru, mbagħad id-dar inqasmu tazzewek, taqqad. Mbagħad anke jien fis-sfin ikollok bżonnu. Kollok bżonnu, vera, dik vera titlef ħafna. Uġek. Jiena diffiċli, xej nixrob l-ilma, nixrob. Però l-ilma sivu ħafna affarijiet differenti wkoll. Mhux veri. Tieħu pereżempju naf xi brodu għandek ħafna ilma wkoll, jiġifieri jew ċertu frott, eżempju l-frott. Tafu kemm għandna bżonn nieħdu frott u ħaxix kuljum? 5, 7. Bej 5 u 7. Kienet 5 u tal-lawa għal 7. Tħobbuh intom frott u ħaxix? Vera? Sena l-frott u l-ħaxix jew? Jiddependi l-im. Dependi l-im. Eżempju, ma favoriti dakom. Il-banana, tuffieħ. Ok. L-arinċ u bħala ħaxix nħobb il-patata, l-karrotti, il-qarabali. Right. U affarijiet. Jena frott inħobb il-frawli, inħobb il-arinċ u t-tuffieħ. T-tuffieħ, għol. Bħala frutt inħobb ħafna l-blueberries, pineapple, banana u tuffieħ. ċuċ, ta' tifla, blueberries, pineapple, eżotika. U bħala ħaxix inħobb ħafna karrotti, patata. Tajjeb, inti. Jiena frott nħobb kważi kollox vera joġobni. Il-ħawħa naħseb l-iktar li toġobni. Tajba. Da s-sajf jisu provajt naqra ħaxix ġdijt. Ma tantx kont nieħu, massa vera qed nipprova nellabora. Nellabora. Tajjeb. Ġin smajtu per eżempju bil-food guide pyramid jew plate. Xikun dan? Ikollok jisuq l-ammont kemm tittieħu ta' ikkel kull jum tibu ikollok l-inqas is-soltu jkun it-sokkor u żejt u hekk. Eżatt, dak ikun fil-biċċa ta' fuq jekk hija pyramid. U xek il-ħamra. Mbagħad l-iktar li jkollok dak il-frott u l-ħaxix. Isfel, eżatt, frott, ħaxix, hemm iktar affarijiet imma. Protein. Protein, ħalib. Eżatt. U ħobs. U l-eżatt, u l-grains. L-grains differenti u cereals, eccetera, u misfel. Protein, laħmijiet u hekk jiddependi xiex u xek. Tafu li mu l-iktar per eżempju laħam li huwa healthy biex nieklu hekk l-iktar l-inqas nifeħ xaħmijiet u hekk. Minna lija jek mux sejra zbal il-tġieġ minna lija. Tġieġ wieħed mill-inqas li fih, iva. U jiddependi ma parti, u koll. Jekk għandek il-chicken breast mod, jekk għandek il-drumsticks jew il-legs mod ieħor. Dok fihom iktar. Xiktar, tafu li m'hemm iktar laħam li huwa healthy għalina hekk. Mux eżatt l-laħam, imma l-ħut ukoll tajjeb ħafna. Xorta eżatt, huwa l-laħam tal-ħut nsejħu l-umma ħut huwa differenti. Ħut ukoll hemm differenti. Hemm il-ħut taż-żejt u hemm il-ħut l-abjad. Eżatt. Mhux hekk. Però l-ħut taż-żejt x'taħsbu huwa tajjeb? Le, għaxan taż-żejt. Għaxan mhux eżatt, Għax is-salamun ikollu żejt imma vera tajjeb dak. Eżatt, għax il-ħut għandu żejt li huwa tajjeb ħafna lina. L-omega 3 u 6 jissejħu. Jgħinu ħafna ta' fuq xi jgħin l-omega fatty acids. Le? ċada fir-ras. Għal? Għal-moħ. Yes. L-omega 3 u 6 jgħinu ħafna biex moħna jaħdem aħjar. Iva, ġveri, ħut bħal salamun, it-ton, u għek, daġvu ma tajbi ħafna, għalina, bil-verita. Ma fuq għandhom iż-żejt, imma żejt tajjeb. Sawa? Mux hekk. Per eżempju, l-fenek, ma tantx għandu xaħam,
Tħobbuh il-fenek? Malaġin. Inti ħafna? Malaġin. Malaġin, vera, bit-salsa, Inti ħafna wkoll tħobbu? Tipo darba fix-xahar nintaqgħu għand in-nanna, kull nhar ta' ħadd u nieħdu l-fenek, vera. Kif tagħmlu bil-gravy u muqli? Ikun hemm ħafna platti differenti. Soltu aħna tfal tagħmlilna nagħmluna blaġin u mbagħad jekk irridu nistgħu nagħmluhna ġob plat bil-patata. All right. U ikbar jieħdu portion ikbar, ovvjament. Tabad nil-ġuħed ma tħobbux? Le, xidejek. Sot mex. Delikata hi tifla ma tkunx trid tuqs. Iċċappa s-subaja. Kif għandna nqasmu pereżempju l-platt tagħna, jekk ikun platt hekk. Kif għandna nqasmuh? Bħala monti, bħala tipi ta' affarijiet. X'aħsbu jkollkom tagħmlu platt ideali hekk. Jekk il-ħaġa jkollha iż-żejt ma tantx nitfa' u bad inżid xi ħaxix bħala karotti, patata u hekk. All right. Iktar. Jekk ikolli tipo naqala ħam li nkun drajt nieħdu, nħobb nitfa' xi ħaġa li toġobni miegħu. All right. Mhux bil-fors tkun l-iktar ideali. Almenu l-maġġoranza tkun. L-ikbar, eżatt. Eżatt. Tkun tajba saħħa. Bħal pereżempju tagħmel chicken breast healthy u kollu mbagħad titfa' forsi erba' ċipsijiet ma tal-forn tajjeb. Jiena ommi tajli l-aħjar dix li tista' tagħmel u arroz biċ-chicken fuq u mbagħad forsi naqra patata mash. Iva. Però inti semmejt ir-ross u l-patata mash. Dawk huma kollha carbohydrates. Issa meta aħna nieħdu l-carbohydrates l-aħjar konna portion waħda biss. Ġifieri ħadd tagħmel ir-ross jew tagħmel il-patata idealment. Mhux hekk. Ġifieri inti għandek carbohydrates, għandek il-protein li ssibu fiex issibuh il-protein taf? Fil-laħam. Fil-laħmijiet eżempju jew jekk ma tkunx tikol laħam għax hawn min ma jikolx laħam bħal pereżempju beans jew alternattivi u xejn. U mbagħad il-komplement? Carbohydrates, Għandek carbohydrates, għandek il-protein li huwa l-laħam u l-komplement ċertiku? Il-ħaxix, għax normalment ħaxix indaħlu malik. Għavoj, għaw ġili sallit eżempju għamlu bit-tuffiħ. Ġili ħattu sallit bit-tuffiħ, eżempju ġdajib, sweet u salty, tħolbu tħaltu sweet and salty. Vera, ħafna. Mux da' Lasel? Ma xiex, per eżempju, ma s-salid? U ma xi Greek yogurt nħobb. Jammi, jafu jek. Skont li għasel mbagħad mhux kull tip ta' għasel joġobni. Vera? Vera, Kuz, non naslu l-għasel, jekkux ġej mis-satar l-għasel, jekkux ġej mill-li fjura ġej eżatt, minni kabru. Qawwi. Ija veru. Joġobni. Veru, għandek raġun. Nifmek ta' sens. U għasel eżempju ktar skur minn ieħor, skont il-pjanta li kun ġej minna. X'għandna bżonn iktar apparti li niklu tajjeb, apparti li nixorbu, x'għandna bżonn iktar biex nżommu ruħna b'saħħitna. L-eżerċizzju fiżiku, aktar mill-isports as-saġġ. Kif nistgħu pereżempju hawn min jgħidlek isma' jiena nobota, jiena tgħidli immur ġim jew tgħidli immur ġirja għax niddejja. X'nistgħu Jista' jkun pereżempju filgħodu jew naqa' hekk isu qed jidla mill-ħamsa hekk jistgħu tmur xi mixja mal-ħbieb u tgħodu titkellmu. All right, inti qed tgħid mela jekk inti tiddeq tagħmel xi ħaġa waħdek tagħmilha ma' sħabek biex tgħin il xulxin, proset timmotiva l-xulxin. Tas-sajf provajna jienu ħuti mal-mama ovvjament, noħorġu nimxu sas-suq. Għalli mbagħad tipo nixtru naqa' xi ħaġa żgħira u nerġgħu mmorru d-dar. Tkun għal punt sabiħ. Eżatt. Ġifieri jekk ta' eżempju għandek qaddija li qed tgħid inti, eżempju hawn min jogħbod jagħmel l-eżerċizzju fiżiku, allura x'għamel? Jiena l-ewwel waħda ma tantx attiva. Imma allura jekk nara pereżempju taraġġ, nuża taraġġ flok il-lift, ngħid tagħmel nara jew jekk titmur tixtri mkien mhux bot ħafna, eżempju, tmur bil-mexi. Noġek, għal tuża qisek l-eżerċizzju imma biex tagħmel affarijiet oħra. Naqra cheating. Xiktar. X'nistgħu nagħmlu iktar pereżempju biex ħadd li ma tantx iħobb jagħmel eżerċizzju fiżiku. Nistgħu forsi immorru nomu jew hekk. Forsi fis-sajf. All right. Forsi dak li jkun forsi ma jħux pjaċir
joqgħod jixxemmex u forsi jitħajjar jom. All Jew right. jaqbes xi waħda. Okay. Dejta minn jek tmur tom il-ħarġa tuża biex tagħmel ftit moviment. Xiktar, Kella jisajmur naqa fit-triq u jisuq ir-rota jew scooter. All right, okay. Iżda qed tuża xi ħaġa Eżatt. differenti, prosit. Jew tipprova xi sport, tara xi sport jista' jħajrek. Eżatt. Jew intom tagħmlu sfin għattuni? Aha. Tagħmlu sfin, tagħmlu żgur ħafna eżerċizzju. Kollha tmorru sfin jela? Ija. Kollha tmorru sfin? Bis nagħmlu zifna wara mela. Zifna fl-aħħar tajjeb. Ejja mela. Jiena ħad nitla' lemmen ma tagħmlu intom. Iġbit sa tagħmlu xi ħaġa li tista' jkun toġobhom u xek toġobkom, pereżempju, għalhekk tagħmluha fl-istess ħin, mhux bil-forsi ġiri, forsi m'hawnx minn ma jħobbux il-ġiri, pereżempju, jew ġim jew hekk. Forsi jiddejja. Mhux hekk? Fis ma jħossux komdu jagħmilha. Eżatt, sepp affarijiet li jistgħu jinteressawk mhux hekk. X'iktar għandna bżonn biex nkunu f'saħħitna. Semmejna li tikol tajjeb, li tixrob, li tagħmel eżerċizzju. X'iktar? Forsi nuqqas ta' screen time. Għasta screen time. Interessanti di. Għalix? Screen time. Għax inkella tista' forsi tiddamage għajnejk, tweġġa għajnejk Okay. u tista' wkoll tista' ikollok iktar ħin ta' studju, iktar ħin ta' lob mal-ħbieb, iktar mill-li kollu fuq l-screen. Okay. Għalix l-screen ħażina għal kollox għal moħħok u fl-istess ħin jista' jgħinek għall-edukazzjoni wkoll. Imma ma tużax għal affarijiet ħażina. Okay. All right. Wan biex tagħmel użu mill-ħin bl-aħjar mod, ġifieri qed tgħid iġek. U jista' jagħmel eżatt. Fil-fatt pereżempju, x'inti ġi anke biex torqod, l-screen għandu ċertu kulur, sakemm ma tibdilux il-kulur tiegħu, li moħħok jgħidlek li dan għandu pereżempju d-dawl. Jew għadhom il-ġurnata. U iktar mhux ħatorqod. Eżatt, u ma jgħinekx biex ikollok raqda tajba. Jisu għajmek iktar, jispiċċa, għafajaw minn jgħajjik, jħemma, ma jgħajjikx in the right way. Ġvera, jgħinek ġastajnek, ma moħħok xorta jkun għadu. Zaħmira ta' konna sal mill-iskola. Kont nimur naqbad il-mobile dritt ma kontx daka. U issa ummi għattej li għalli sa' kemm ma tlesti il-homework u l-istudju ma sax tmissu. Proset mami. Good job. Li parental controls li bħala YouTube kienet titfiju li ma tkunx tista' tmur fuq u after 24 hours. Okay, all right, trid tara ċertu ammont ta' ħin biss. Eżatt. Okay, kont tgħid xi ħaġa inti wkoll. Jien kelli ħabib u kellu dal-mobile u fil-karozza kien joqgħod jilgħab bih. U ġalu xi ħaġa u kellu ġimgħa mingħajru. Ommu ġittejt li l-ommi fil-karozza u għafx jitkellem maħħa. Qabel fil-li kienu jitċassaw lej l-screen. U mbagħad jisu għax kera ma tantx titkellem. Il-laħwa. Ġifiri ħaġa li jagħmlu ilu ovvjament bħala forsi kien tip ta' punishment kien kastika xi ħaġa. Jisek maqtu għalik. Eżatt. Maqtu għal Se tkun frissa tagħmel li trid, mhux meta tiddejjaq bil-forsi tmur dritt għalih, forsi pereżempju tmur tpenġi jew tmur x'imkien mal-ħbieb hekk. Veru, tkun free, inti semmejt kelma sabiħa ħafna, tkun free. Ġifiri kultant il-mobile itellifna dik il-libertà li aħna namlu l-rridu kważi. Fanni li għanaf, għax aħna naqbduħ għax irridu aħna. Imma fanni li għanaf ma jħallinix il-libertà, tajba, di vera. Veru, punt tajjeb ħafna. Issa għanna podcast ieħor fuq il-teknoloġija. Neġin ġiblilkom tgħid. Mħajrin. Xiktar semmejtu l-screen time li ma jagħmilx tajjeb. Semmejna dik semmejna x-xorb. X'hemm bżonn iktar biex aħna nkunu b'saħħitna xi ħaġa vera importanti li kultant ma nagħtux każ u nagħmluha kuljum. Per ma nagħtux każ l-importanza tagħha. X'taħsbu li hi? Li ninħasslu all right dik oħra, ma kontx timur għalija, ma dik oħra tajba ħafna l-iġene, personal hygiene. Min is-saħħa u l-iġene huma
part and parcel naħseb, speċjalment intom tiftakru minn il-pandemija. Kemm kellkom żmien intom? 5 snin. 5, 6, 7. Ħasra. Proċett. Biżmil proċett. Eżatt, 6, 7. Biżmil proċett. Kif kienet l-esperjenza tagħkom? Mux pjaċir. Mhux ta' pjaċir. Boring. Għalix. Il-proċett kien għabdon namluwa bil-maskra. Għanna zad bil-maskra. Kienet boring għalix? Kem għaddum tara xa tagħmel tpenġi l-istess ħaġa per eżempju. Aha, tistax tisal ta' man nies. Ma tistax tmur l-iskola titgħallem, Kollom għamilna online. żmien twil online, ma tisak tiddex, ma tkunx tista' tista' tkellem lil ħbieb. Eżatt. Għalina teachers kiet tajba dik. Għax ma kienx ikun hemm min jgħod jitkellem. Għal-min ma kunux jitelfuna, żgur. Imma iva, nimmaġin anke li tiltaqgħu naqra fil-break u hekk. Ma għenna naqra żejra. X taħseb li hemm? Għax jiena jisu minn dak iż-żmien jisu in-nanna kienet tixtri li il-sanitizers bir-rieħa u konnu zaħħom. Okay. U issa nibdik jisu li nagħmel. Eżatt, bit-lużanza. Iva, veru. Fej tidħol ġene, ena żgur. Ena żgur għax ġersir niktar konxi ta' xirridu namlu, veri fatti anka l-ammont ta' mart kien naqas dak iż-żmien mhux dak il-COVID biss kien naqas mart liħor ukoll. Mhux vera anka l-maskra li kienet tgħinna. Yes. Ma l-maskra kienet qabdek sħana kbira madwar ħalqek. Sħana, nervi, tiġi tinten wara titkellem ħafna, believe ma kienx sabiħa. Nippreferi kol naqra nieħu nibla naqarri ħal 4 ijiem milli nagħmel ma nafx kemm bil-mask. Veru. Plus li meta konna nibilgħu ċertu rieħat jew hekk fil-verità xorta kien issaħħaħ l-immune system tagħna. Ġifier ċerti affarijiet ma jimpurtax li aħna nimirdu xi kultant u x'hekk ċertu Timrat kważi ħin kollha xinkella dak nuqqas ta' frottaġi. Naqqas ta' frottaġiġ, naqqas ta' il-ġene. Issa xin il-basic hygiene, per eżempju, għax intom semmejtu di il-ġene li importanti. tinħassel fil-ħwejjeġ, taħsel idejk. Pros, meta tinħassel, taħsel idejk, meta dak taħsel idejk, per eżempju. Fil-ħodu, qabel wara li tagħmel toilet. Wara li tagħmel toilet. L-iskanin kon naħseb li ħaġa normali li taħsel idejk wara tagħmel toilet. Taf kemm il-darba nara nies nisma' l-flashing u narhom jibqgħu ħirġin il-barra, per eżempju xi pubbliku. Nagħmelhom kull jum, u kull imkien. U waħda tgħidli u hija se nagħmlu naqa' sanitizer. Is-sanitizer jgħin, imma jekk għandek il-sink. Sanitizer was substitute ta' m'għandix available. Meta kont imsiefra da sajf, ma kien hemm bagħtu mingħajr sink public wieħed. Qed ma fiha naħsel idi. Qed nġib idek nagħmilek naqa' sanitizer. Min jekk m'hemm xorta. Imbagħad aħna u mixin morna, restorant tilha ma naħsel idi. Taħsel idejk xorta waħda. Sanitizer mhux biżejjed u. Jisu nofs il-bakterja. Ma xorta għandek bżon taħsilu. U plassi neħiet il-bakterja, mux ħmieċ. Għamil, infatti ġilda me sanitizer ħin kollu. Un-bat mu naħseb dejja xorta jkunu suwet. Joħroġ il-suwet minna ġveri l-ħweċ ma jnaħħiju leċ. Imma ħedit għal-ideja tal-Covid għal-menu forsi għal-menu xulħut. Xorta li nara il-ħagġi ħarġu mit-tojli u ma narum ċaslu idejom ġivir b'nejt ummima. Imma għenetna u kol. Xiri xiktar bejt inti semmejt naħslu sninna. Per eżempju li tħassru snin, dik ukoll hija xi ħaġa li nuqqas ta' saħħa, il-verità. Meta titkellem naħseb in-nies ma jieħdux pjaċir jħarsu lejk. L-aktar tkun għadek kemm ħadd xi basla jew xi tewma. Tgħidlu ersaqlem x'min għax toqtolni. Ejja, dik ukoll. Jew pereżempju meta eżempju nieħdu ħsieb taħt idejna u x'hekk. Dik hija riżultat. Kella nisma' jieħdux pjaċir meta tolli. ċabċablu jgħidlek thank you xorta ma le veru, basic hygiene importanti ħafna. X'hemm iktar importanti għal saħħitna? X'nagħmlu kuljum barra li naħaslu? Li per eżempju taħsel l-affarijiet bħala l-frix, taħsilhom. All right. Tbiddel il-frix spiss per eżempju, hija. Nidu per eżempju anke l-ikel, li ġennet l-ikel. Nsajru. Per eżempju anke jekk qed issajjar il-chicken per eżempju, il-cutting board importanti li taħsilha wara x'ma tiġ. Eżatt, jew tmiss it-tiġiġ u mbagħad tiġi xnej u mbagħad mort mis-affarijiet oħra dik hija titgħalmu intom fuq food handling qed tagħmluha wkoll tajjeb qed titbissmu għax hawn it-teacher tagħhom economics
Lek, mela qbadnilkom suġġett. Suppostek ma tifħat għalaw xeba wara. Jek tajt xaħġa ħazina. Tissajru sew Iva. fil-forn, Iva. ma jistax ikun nex, inkella jabdek food poisoning. Food poisoning, eżatt, salmonella. Dik hija xaġa importanti ħafna. U ġisimna jagħmlu ħafna ħażin il-food poisoning, kollu konsegwenzi anke aktar il-qoddim. X'nagħmlu kuljum li huwa importanti? Kuljum. U importanti nagħmluh tajjeb u bil-ħin adattat. Natu biżżejjed ħin għalih, le. Norqdu. Norqdu. Kemm importanti l-irqat. ħaffina. Kella torqot waqt il-lezzjonijiet. U ma jihdux pjaċiri, Ma jaqawġi l-ġrat. Sira l-oħra kien hemm tifla fil-year 6, sira għadet waqt l-Ingliż. Ommi! Fimni ġili t-ġru kol. Ċamet tkun xi lesson war of sinar. Tkun għamilx nofsija fi-xemx. Tlab ċiloba jew għat t-ġri. Jina l-essens meta jkunu wara l-break ma nkunux liktar l-inħob id-ewni. Iva. Tkun għajjejtu, tkun għajjej da xej. Pero għalek importanti u koll mhux bil-fors, għax kull min jorqot jew jabdu n-nas waqt war of sinar ma jkunx raqat bizzejt, pero l-irqat importanti ħafna. Importanti li Tmin sigħat kuljum. 8 sigħat. Għaliex importanti l-irqat. Apparti l-irqat ma jgħodux waqt il-lesson. Għax ġismek irrit juhu break ma jrid jibqa għaddej ġurnata sieħa Ġisem? ċertu ħin u l-moħ. ċertu ħin il-ġisem ma jistax jibqa għaddej għax inkella. Jiġi eżawri. Eżatt. U anka jnejk rritu jihdu break. Għajnejk, eżatt, jihdu break minn screens, minn ħin kollu fukaw fuq affarijiet oħra, minn forsi karti li għeddu naqraw. Moħna. U ġek. Moħna. Iktar ma torqot iktar ġismek ikun jista jisu jikber Iva. u jinduna baffarijiet li kollok bżonnom. Inqas ma torqot, mux se jisib dak il-ħin, mela s-saħan noqot niprofa niskropi dik il-ħagġa. Eżatt, proset, vera, din hija xi ħaġa li forsi ftit jagħtu kasa, però fil-verità meta norqdu aħna ġisimna ma mhux ikun waqaf u break biss, però jkun pereżempju, u ma nafx qatt innotajtu għandhom, jekk pereżempju tistudjaw xi ħaġa llum, illum stess ġieli ma tkunx tistgħu tiftakruha u da, tqum l-għada U tiftakar kollox. u tiftakar kollox. Għax il-moħħ jibda jaħdem ġieli sew fil-break. Meta jieqaf, meta ħna nieqfu namlu xi ħaġa vera li qed toħdilna minn moħħna. Jena ndoq il-pjano u teacher tgħidli meta ma tkunx tista' ġiba beżaw mura l-oħra. Iva. Imbagħad ħu daqna break imbagħad terġa' mura li jew jirnexxielek. U veru, għax il-moħħ meta jieqaf jaħdem fuq dik il-ħaġa partikolari, jew f'każ tarqat jieqaf jaħdem għal kollox fuq dawk li tkun qed tagħmel, qed jaħdem qed jgħin biex hu jibda jiftaka jipproċessa dak kollu trid il-ħin tiegħu wkoll. U xek ġisimna wkoll. Bizzejiet enerġija biex tkun tista' tagħmilha. Eżatt, anke meta kull ma nfilħux. Kultant jgħidlek inutli tieħu kemm pillol u misturi u hekk, kull ma trid tistrieħ, torqod. Għax dan dak il-ħin il-ġisem fejn jaħdem biex anke jfejqek, eċċetera, u din natural instinct. Proset, jiena nofs affarijiet wasalna ġifieri. Imma ħantikom ftit ġoħob nagħti ftit xenarji tajjeb biex intu nara x'tagħmlu. Qabel ma nissiednu magħna lil Brian Kirkhope li ħajtina naqra feedback fuq dak li jedna. Sewa. Mela ħantikom xenarju kull wieħed ejja. Nibda minnek Kelly. Għandek ħuk iżgħar pereżempju, u l-mama vera siba diffiċli biex titimgħu ikel li huwa bnin, tajjeb għax jgħidha ħafna minn dal-ikel ma jogħġbux. X'tista' tagħmel jew tissuġġerixxi l-mamma ovvjament biex tagħmel biex jibda jiekol iktar minn dan l-ikel. Jekk tagħmillu l-ħaxix u dan u hekk fil-platt diffiċli biex jieklu. Kif tista' Per eżempju, tamillu forma tal-karattru favorit tiegħu biex jitħajja iktar biex jiklu. Tamillu xi logħba jew bħala xi reward chart. All right. U kieku jien kon nitrikjaħ ngħidlu jekk ma tikolx daw, ma tikbirx, tibqa' żgħir. Ifimni titrikjaħ fil-verità. Għandek biċċa żgħira. Għandek biċċa żgħira, mhux ma jikbirx imma ma jikbirx daqshekk tajjeb, imma jgħidu inti tiddawwara ftit biex tbeżżaw dan. Ħadd beżżaw il-ħuwa ma naffi. Ummi ma le ma tajjeb eżempju tal-karattru, di tiġi tagħhom economics għal-mitirkom żgur. Tagħmlu forma tal-karattru, jew pereżempju ġieli jagħmlu daw qishom tagħmilhom burgers.
kun bil-patata, karotti, piżelli. Jien per eżempju hekk kien biex tatini kont impati ħafna biex niekol. Soppa, brodu hekk insija. Hekk qed tagħmilhom li patata max u tħallat li dal-ħaxix b'xi mod jisu burger. Burger all right. Naqaċiti. Konna nagħmlu la smoothies. Smoothies, iva, smoothies b'xi mod ukoll jgħaddi naqra pure. Proset, inti Nina, il-ħabiba tiegħek għadha kemm qaltlek li spiss tħossha anzjuża u tispiċċa tinfex fl-ikel. X'issex tissuġġerila hekk biex tgħinha biex ma tinfex fl-ikel jew tliġ fl-ikel ħażin? L-ewwel nett jekk qed tħoss anzjuża ma żommex għaliha. Okay, Mhux bil-fors tgħid lili għax jien jista' jkun ma nifhimiex imma tgħid li xi ġenituri xaħat li tafda u li taf li għadda minna. Proset. Għax jekk ma tantx għaddejt minna ma tantx tista' tagħtiha feedback. Proset, yes. Mbagħad ukoll tista' tagħmel pereżempju ma tantx jekk ħanixtri pakket ċokolata ma nixtrix ħafna li servina nixtri naqra per eżempju għal kull ġimgħa. Biex ma jkunx available kull ġimgħa l-istress tmur għali għamil l-ewwel veru dik trik li nagħmilha jien, id-dar ma nixtrix, ħalli għalmenu nkun id-dar ma ninfex, ħalli barra mbagħad. Ġieli. Ma mhux ver. Jew pereżempju tista' tgħinha pereżempju tgħidha morru mixja minn flok. Tgħidha biċċempilek għandi ħafna nejmi ħan ninfex niekol. Le, tlaqna mixja, nparlaw noqdu jew whatever tagħmel xi ħaġa li tħobb tagħmel. Mhux veru. Tajjeb, proset, imma di tajba ħafna li ssib il-xaħat għax aħna nitkellmu ħafna fuq is-saħħa fiżika, però s-saħħa mentali kultant ninsewa, mhux vera. U dik hija importanti daqs is-saħħa fiżika, letteralment daqsa. Għax ma nkunux sew minn hawn, ma nkunu sew minn imkien iktar, mhux veru. Iktar ħaġa taffett bħal meta tikol healthy. Ġieli għalfejn ma tikolx healthy għax tittinfex f'xi ħaġa li tik comfort food ngħidulu, mhux vera, ċokkolata, affarijiet li da comfort food. Għalfej konna bżon comfort, għax tinjal ma konux 100% happy, mux hekk. Ma jkollokx chance biex jekk iżomm l-ansjetà għalik, ma jkollokx chance biex Gawdi. taħseb fuq affarijiet sbieħ. Eżatt, ukoll u nikkonċentra. Proset, eżatt, kollox jaffettwa anke kemm nikkonċentraw. Proset. Li kieku kellek tagħmel regola waħda li tgħin biex juħsib is-saħħa tan-nies in ġenerali, hekk fil-liġi. Eżempju. Tgħid kulħadd bil-fors irid jagħmel din, jew kuljum jew darba. Kulħadd bil-fors ma jridx ipejjeb. Il-laħwa daqsek taqtanu t-tipik. Marija Santa. Mi immaġina Prim Ministru. Kem ħana għalaw protesti. Nistawx fejku. Barra. Fil-budget iżda, nħarġu fil-budget. All right. Meta sħabek jaraw ktikol ikel bnin u tevita ikel ju ħazina l-saħtek, jgħidu l-ek ejja, mux darba neħxu u kull trit ejja ta' tixkas. Xie tkun it-tweġiba tijak? Inki kont nidilom iva nifhem li darba neħxu għamma dik il-ħajja nixtieq ingawdija b'mod sabiħ mhux b'mod ikraħ. Sekki ħana daħal imħan għax kiku vera eżatt diki dejdu dak darba neħxu imma fil-verita ma t-tejx mux tajba t-tejx tajba. Biex kwistjoni għax tejx darba sewa neħx darba ma neħxa ħazin. Ma għasibx li tkun tuħu pjaċir tejx, imbat tkun ma tkunx isek b'dak il-mod li tista' tagħmel affarijiet. U da ma tixtieq qaf tgħix ġifieri daqshekk ma ħandi kollox xejn unhealthy qatt ovvja. Darba fix-xahar kol Darba fix-xahar. Jekk ħrixt ma sħabek u forsi mortu post li jagħmel burgers tajbin ma tieħux burger tajjeb. Ma tieħux kuljum, ma tieħux spiss. Mhux veru, dik fisser li tgħix għall-ħajja. Fimt, il-bilanċ huwa kollox, ux veru, f'kollox. Tajjeb, mela, jiena ħaniqaf sekonda, però ħankun qed nistiden ħdejja issa lil Brian Kirkop ħajkellimna ftit fuq dak li ddiskutejna, ħnaraw naqra jekk jaqbel x'manek, hemm xi affarijiet li jrid iżid, u ġobnieħ x'kif tkellimna, u x'ħajtina xi kastik tal għedna xi ċuċata. Ibqgħu hemmhekk. Nilqaw ma' nessa l-Brian Kirkop li huwa uffiċjal edukattiv tal-istudji soċjali li s-soltu dejjem ikun magħna insomma l-min isegwi l-podcast. Brian, kif inti? Tajjeb ħafna. Tajjeb.
Illum. Zbira ma kienx, illum iva. Ikunu tajb. X'taħseb? Wara li smajt lil dawn l-istudenti ovvjament ħadd pjaċir għax tawna ideja ta' x'inhi saħħa. Saħħa mhijiex biss in-nuqqas ta' mart, jiġifieri ġast li m'iniex marid. Saħħa hija li napprezzaw il-ħajja tagħna. Napprezzaw il-ħajja tagħna mill-lat fiżiku, mill-lat soċjali, mill-lat mentali, emozjonali u kull sfera oħra. Ħadd pjaċir nisma' ċertu affarijiet li baqgħu jinstemaw minn ġenerazzjoni għall-oħra. Niftakar meta kont żgħir, jekk ma tikolx il-ħaxix ħa tibqa' żgħir, jew jekk ma tikolx il-karrotti ma tkunx tista' tara fit-tlam u dawn l-affarijiet li jgħinuna biex ovvjament nifmu li għandna bżonn niklu b'mod bilanċjat. Ma nistawx niklu ħafna minn ħaġa waħda li toġobna, importanti li niklu ftit minn kollox. Ħalli kemm jista' jkun nieħdu ħsieb saħħitna. Importanti li meta nagħmlu bilanċ bejn dak li joġobna u dak li hu tajjeb għalina. Mela isfin mid-dera kollha tħobbu tisfu. U tajjeb ovvjament għax għandek eżerċizzju, eċċetera. Imma parti l-isfin tridu tkomplu wkoll x'tagħmlu aktar. L-iskola, tiltaqgħu mal-ħbieb u tagħmlu affarijiet oħrajn li huma tajbin għalikom fi sferi oħrajn. Importanti li meta, pereżempju, niklu, nażlu x'niklu u ma niklux. Kif semmit Cadence jekk titla fil-Parlament, ovvjament nevitaw vizzi bħal pereżempju tipjib, alkohol u affarijiet bħal dawn li jistgħu jagħmlu ħsara lilna jew dak il-ħin jew aktar ma nikbru. Il-ħsara mhix biss fiżika, imma ħad tkun ħsara jekk jiġi xi ħadd tipejjeb ħdejk waqt l-ikel. Ħajdejqek. Jekk Anka rieħa. iweġġalek rasek. Anka rieħa. U dawn l-affarijiet il-gvernijiet li kellna dejjem indunaw bihom. U bil-mod il-mod fejn meta kont żgħir ġo restorant kulħadd kien jista' jpejjeb. Ġewwa. F'tal-linja normali li ssibir xi ħadd tipejjeb, illum dawn huma kollha inqataw. Bil-mod il-mod in-nies irrealizzawha u bejn ħaġa u oħra ovvjament in-nies irrealizzaw b'dawn l-affarijiet. Importanti li meta jkollna bżonn l-għajnuna, ovvjament nitolbu għal l-għajnuna. Kif semmitnina, jekk ikollok xi ħadd minn sħabek anzjuż, importanti li tgħidlu biex jitlob il-min għandu jitlob, il-min taħsbu li għandu jitlob għajnuna. Xi ħadd li jafda. Xi ħadd li jafda, xi ħadd li hu kapaċi. Il-ġenituri l-ewwel li għandna nsaqsu. L-ewwel li għandna ngħidu m'għandniex għalfejn nibżgħu mill-ġenituri. Ovvjament, aktar mill-ġenituri ma naħsibx li hawn nies li jridu l-naġid. U għalkemm kultant jikdbu lna sa ċertu punt li jekk ma tikolx ħatibqa' żgħir. Perri li anke l-aħwa jikdbu għax kelli jekk ħatamillu. Imma fl-istess ħin importanti li noqogħdu attenti. U nagħlaq b'dak li qalet Emma. Darba ngħixu, imma importanti li ngħixu sew. Importanti li ngħixu mhux neżistu. Ovvjament, il-ħajja ma tistax tgħid x'tib ta' mart nistgħu naffaċċjaw. Nieħdu kemm nieħdu ħsieb saħħitna qatt ma tista' tgħid x'ħa naffaċċjaw fil-ħajja. Importanti li nagħtu każ il-saħħa mentali, nagħtu każ is-saħħa fiżika u kull tip ta' saħħa oħra ħalli dak li naffaċċjaw fil-ħajja nkunu nistgħu niġġildulu u napprezzaw dak kollu li għandna madwarna. Eżatt. U fil-fatt, il-komplima tiegħek x'fej semmit eżempju Nina jekk kollok eżempju għax tajta l-eżempju li kollok ansjeta, it-tifla jkollha ansjeta u tfittex l-għajnuna, l-istess anke għal affarijiet fiżiċi. Jekk aħna nħossu xi ħaġa li mhijiex f'posta, immorru għand it-tabib. Sewa, għaw ħafna jibżaw morru għand it-tabib, jibżaw għax forsi jibżaw minn li ħajdilhom. Forsi ma jridux ikunu jafu kważi x'għandhom mhux m'għandhomx, jibżgħu forsi li jieħdu biex jieħdu l-medication li għandhom bżonn. Però importanti ħafna. Ġifieri aħna jekk inħossu xi ħaġa li mhijiex f'posta, immor
għand it-tabib. Għaw Malta ħafna servizzi u xekka, u t-tobba xaw iktar fejn jistgħu klinik, eżatt ċentru tas-saħħa, jekk vera gravi hemm l-emerġenza, issa fetħu ċentru ieħor jekk mhijiex emerġenza imma jekk xorta għandek bżonn xorta tmur. Iġifieri importanti ħafna li aħna nagħmlu użu minnhom daw, u veru. X'l-ar ħaġa li serna nagħmlu, ma nafx imma aktar madda żmien, sirna esperti kollha għaliex. X'sirna toħossu xi ħaġa. L-AI jew infittxu fuq Google jew hekk. Tiktiblu xi sintomu li għandek u tidħol tfittex. U kollha da sintomi kollha iwasluk li ħatmut fl-aħħar. Jekk għandek xi ħtares, jekk għandek xi fsiqek, ħatmut eventually. Iġbi dik l-ar ħaġa, aħna Google mhuwiex tabib, l-AI ChatGPT mhuwiex tobba, it-tobbu ma tobba. Sewwa, jiġifieri l-ar ħaġa li nagħmlu din ngħidha ħafna, speċjalment għal min jinkwieta ħafna bħali, li nevitaw li nidħlu nfittxu. Alright, tfittex per eżempju x'inhu healthy għalina, x'inhu tajjeb jew jekk għandek kondizzjoni, x'għandek tiekol għal dik kondizzjoni, alright. Imma mhux biex ikollok sintomu tidħol tfittxu hemmhekk. Sawa dik hija l-ħaġa li tista' tagħmel. L-aħjar dejjem ġenituri fil-każ tagħkom u tabib f'eventwalità li forsi ġenituri ma jafux. Forsi ftit drabi, pereżempju ma tkunx tista' tmur għand tabib tfittex, pereżempju x'tibgħu xi ħaġa, imma jekk għandek idma ta' nemusa u tgħid isma' x'l-aħjar nagħmel biex ma tibqax tikolni. Ma jekk għand tabib għal xejn. Imma mhux għax tħoss xi ħaġa tmur. U issa tisiru home visits it-tobba, allura ma tkunx dak is-saħħa li tkun tista' tmur, ċempillu tgħidlu. Eżattament. Imma kemm jista' jkun nevitaw li nagħmlu il-Google jew ChatGPT it-tobba tagħna. Għax dik hija xi ħaġa l-ħaġa li nistgħu nagħmlu. U nagħlqu bdejn għax din semmejtuha wkoll anke intom u niġbruha, prevention is better than cure. Eżattament, prevention is better than cure. Ġifieri aħna bl-affarijiet kollha li semmejna l-irqat li nixorbu nagħmlu eżerċizzju niklu tajjeb qed nipprevenu kemm nistgħu għax kif qal tajjeb Brian. Il-mediċina. Eżatt, milli jkollok bżonn il-kura. Fl-aħħar mill-aħħar dejjem aħjar nipprevenu milli jkollna bżonn nieħdu li rridu mbagħad jkun hemm il-kura. Għax veru. Tajb ħafna, grazzi li segwejtuna, proċess ħafna li l-tfal li għanna maħna, vera bravi, ċabxipa, welcome in-hostom, vera. Grazzi u kol anka l-allima li waslu sawnek. U kalla jrid forsi anka kejdins ta' sal-parlament, ekk id-deċidejna mid-dera, forsi ma tafx kif il-qoddim tkun ministru tas-saħħa. Grazzi ħafna u narakom għal-podcast, anzi qabel ma narakom għal-podcast li jmiss, skużawni, nixtieq nagħti dan il-ktieb ta' Trevor Zara, il-kull student stejjer tal-waħx. Dan huwa ta'kom wieħed kull wieħed biex taqrawh u toqgħodu tibżgħu bil-lejl. Għax tkellimna fuq l-irqat u jiena ħanikkawżalkom nuqqas tal-qat. Aj palija. Grazzi ħafna. Provajt nibħu minn fuq is-saqtar da. Veru, u għadek ma rbaħtux sissa? Issa ġibtu. Talla kien il-podcast. Prożat ħafna. Grazzi s-segwaċina narakom fil-podcast il-li miss.